Konferenza tal-aħbarijiet quddiem l-uffiċċju tal-Kamra tal-Kummerċ fil-Belt waslet għal reazzjoni mill-istess Kamra tal-Kummerċ. Il-Kamra tal-Kummerċ għamlet ċara li ma tridx li kwistjoni dwar għajnuna finanzjarja lill-industrija tkun politiċizzata. Fi stqarrija konfermat ukoll dak li qal id-Deputat Prim Ministru Louis Grech li kwistjoni dwar kemm għajnuna finanzjarja jista' jagħti pajjiżna tmur lura għaż-żmien amministrazzjoni preċedenti. Fi stqarrija l-Kamra tal-Kummerċ saħqet li fl-2012 kienet diġà qajmet dan is-suġġett mal-amministrazzjoni preċedenti. Żiedet li sa meta kien hemm it-tmexxija ġdida f'Marzu 2013, is-sitwazzjoni tant kienet saret urġenti li b'mod immedjat qajmet il-kwistjoni ma' tmexxija ġdida. Iżda l-Kummissjoni Ewropea ħarġet il-gwidi tagħha 3 xhur biss wara. Fi kliem il-Kamra tal-Kummerċ stess dwar dan saru rappreżentazzjonijiet sodi li waslu biex kien salvagwardjat l-interess nazzjonali. Il-Kamra tal-Kummerċ qalet ukoll li l-kwistjoni qed tkun diskussa mal-Kunsill Malti għall-iżvilupp ekonomiku u soċjali. It-tema qed tkun meqjusa mill-partijiet interessati kollha bħala theddida serja u urġenti ħafna għall kompetittività nazzjonali. Għalhekk kien hemm il-kundanna l fatt li kienet politiċizzata l-kwistjoni. Kliemi biss ukoll mill-General Workers Union. Il-General Workers Union qalet li hija xxukjata bil-kummenti li għamel nhar il-Ħadd li għadda l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil dwar it-tnaqqis fl-għajnuna lill-industriji fl-inċentivi finanzjarji u fiskali. Il-General Workers Union qalet li tħoss li bil-kummenti tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ħoloq inċertezza bla bżonn fis-settur tal-manifattura li minnu jiddependu eluf ta' impjiegi ta' ħaddiema Maltin. Il-General Workers Union qalet li l-kap tal-Oppożizzjoni bħal donnu nesa li tnaqqis ta' din l-għajnuna finanzjarja u fiskali lill-industrija ġie deċiż mill-Unjoni Ewropea fl-2011. Dan meta l-gvern preċedenti kien iktar moħħu fl-inkwiet intern li kellu milli biex jinnegozja mal-Unjoni Ewropea fl-aħjar interess ta' Malta u tal-industrija lokali.